Żdiedet lotja l 6 skemi li jinċentivaw l-użu ta' enerġija li tiġġedded fid-djar Maltin u Għawċin li se jibdew japplikaw mit-2 7 ta' Mejju. Lotja massima fuq l-iskemi ta' solar water heaters u tal-heat pumps minn 40% se titla l-50% u minn massimu ta' €400 issa min japplika jista' jibbenefika sa' massimu ta' 700. Bl-iskema ta' roof insulation sa' issa wieħed kien jibbenefika minn 15%. Din iżdiedet għal 50%. Lotja wkoll żdiedet minn massimu ta' €350 għal djar li nbnew wara l-2016 u għal dawk li nbnew qabel se jkun hemm mogħtja sa' massimu ta' €1,000. L-istess se jsir l-iskema ta' double glazing fejn se jingħata sussidju ta' 50% sa' massimu ta' €1,000 fuq il-materjal. Għall-iskema tal-manutenzjoni tal-bjar se jingħata 50% sussidju fuq it-tindif, pompa, pajpijiet u tankijiet sa' massimu ta' €1,000 u anki servizz tal-perit sa' massimu ta' €100. Għall-iskema tal-PV solar panels li jġeneraw l-elettriku għad-djar se jingħata sussidju ta' 50% fuq in-nefqa tal-pannelli, inverter u support frame sa' massimu ta' €2,300. Il-Ministru tal-Enerġija u l-Ilma Joe Mizzi spjega li b'dawn l-inċentivi il-familji mhux biss se jgawdu mill-lotjiet tal-iskemi imma wkoll pajjiżna se jersaq pass eqreb lejn il-kisba tal-miri tal-enerġija rinnovabbli tal-Unjoni Ewropea. Jidher li għandin on target bħalissa, però ovvjament li rajna li stajna bidlu xi ftit l-inċentivi kienu forsi ma kienux daqshekk vantaġġjużi. Illum kif għamilnihom fimna għax għadna naraw l-affarijiet, allura se nagħtu vantaġġ iktar dak li jkun biex ikun jista' juża ħanejdek sistemi bħal minflok juża geyser, juża heat pumps, jifir u affarijiet bħal dawn. Dawn l-iskemi qed jiġu amministrati mir-regolatura s-servizzi tal-enerġija u l-ilma li se jkun qed jilqgħu jipproċessa l-applikazzjonijiet. B'dawn tal-aħħar jistgħu jinkisbu minn fuq is-sit tal-awtorità.